Wara li l-Partit Laburista naqas mill-li jibni maġġoranza fil-Kunsil Lokalità l Floriana kienem qbil li Nigel Holland ikun is-sindku ta' din il-lokalità. Dan fil-waqt li James Arinellul se jkun il-viċi sindku għal ħames snin li ġejjin il konsilliri lokali qablu li jiġi implementat il-programm elettorali li prezenta l-Partit Nazzjonalista għal kunsill Lokali tal-Florjana. Dan fil-waqt li se jaraw li kull proposto oħra li saret matul il-kampanja elettorali tkun ikkonsidrata għal ġitt tal-lokalità. Net News kellem ma' James Arinellu li li saħaq l-importanza li jitwetta il programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u li fl ma' sint kun dipendenti ser jahdmu favuri l furjanizi kolla. A parte li il-Vigi Sindakat issa jinsab partit nazjonalista, pero il-kompromess il ħakna u kol ma l l-Lum kien il lu il li fuq kolu u jikun implementat il-programm elettorali tal-partit nazjonalista apparti il proposti f'kuntest test nazjonali bħal fost l il-sigurta, u għanki l-indafa li kienu proposti madwar Malta u għawdex kollu fil-programm elettorali tal-Partit Nazjonalista. Emmu kol proposti li huma ma tanġib li speċifikament għal-lokalita tal-Floriana. Ma dan l-istazzjoni l-Viċi Sindku Nazjonalista rikonaxa l ispidi li għatti faċċa għal-lokalita tal-Floriana. Fost il-proposta proposti ewlenin, il-proposta reġenerazzjoni, la' ma kienet flabda proposta oħra flebda programm elettorali ma tuldin il kampanja apparti dik dak tal-Partit Nazjonalista. U proposta ta' reġenerazzjoni hija ja importanti ħafna li, li sfortunatament illum il-lokalità tal-Florjan ta' -tal faċċa sfidi kbar fil-kuntest ta' nis, fil kontesta ta' familji, fil kontesta ta' ħajja. Pero proposti uh li li em, ta em, kol proposti oħrajn fil-programm elettorali li n-nemme li għandhom jiġu implementati fosthom biex jissiguraw il-ħajja fil-lokal, itaffu il-problemi ta' parkeċċ, jagħtu assigurazzjoni wkoll il-maġġar tal-ġublew ikun imħares u jsir park nazzjonali, proposti li se tajjeb għal-lokalità tal-Floriana u għal furjaniżi fost l-oħrajn. ir l-qoddim, issa Floriana wahda, naħdmu jitfit għal-lokalità tana u residenti għaxe kisra għall floriana James Arinellulz għar li se jahdem jitfit mal kollegi tijaw u jinsab kommess li poġġi l residenti tal-Furjana u d-dimnet tal-ħidmatijaw.